waħda suċċess, il-Partit Nazzjonalista uża l-aħħar jum tal-Kunsill Ġenerali biex jirriklama kemm jista'. Deċidejna li nagħmlu minn din l-idea skema professjonali. Dan minkejja li ħadd mu se jkun jaf min huma l-persuni li se jselfu lill-Partit Nazzjonalista għax kollox qed isir fis-sigriet. Però skont it-teżorir tal-istess partit, Elix Perici Kalaxxone, il-kritika li saret fuq skema ta' ħabi fuq nies li kisbu l-flus bl-araq ta' ġbinhom. Kull reazzjoni ma hijiex sfortunatament ħlief, reazzjoni diretta kontra dawk l-irġiel u nisa, ħaddiema u pensjonanti Maltin u Għawċin li rajnihom minn rajhom u bl-akbar rieda tajba jiġu u jipparteċipaw f'dan is-self. Għaliex dawn huma nies li ġew bil-flus li ġemmaw sforzi x-xogħol onest tagħhom. Persuna tista' ssellef 10,000 euro jew inqas lill-Partit Nazzjonalista u teħodhom lura b'imax vantaġġjuż fuq medda ta' xar snin. F'każ li kollox ifalli jkomplu jinbijaw il-gażini. Bil-proprjetà tiegħu jagħmel tajjeb għal dan is-self. Tnediet ftit tal-ġimatilu u l-esponenti tal-istess partit raw kif għamlu biex pruvaw jagħtu l-impressjoni li l-iskema hi trasparenti. Din l-iskema ħbieb qed tkun suċċess kbir b'konkurrenza qawwija. Għandi l-pjaċir li flimkien ma' Rosette Take u flimkien ma' Ann Fenech nikkonfermawkom li ċedoli kienu u qegħdin ikunu verament ta' suċċess. L-iskema ta' ċedoli suċċess tal-Partit Nazzjonalista. Dan anke jekk kien hemm kritika dwar is-segretezza tal-iskema, kritika li Ann Fenech ġejja minn persuni disprati. Possibbli disprati daqshekk dawn in-nies.